L-iskola primarja ta' Ħażabuġ tqassam lill-istudenti ta' skola sajf it-tielet edizzjoni tal-ktieb Aħna tfal ħbieb tal-annimali. Dan il-ktieb għandu lan li qajjem kuxjenza fost it-tfal dwar l-importanza li nħarsu lill-annimali tagħna u l-imħabba li dawn kapaċi jagħtu. Din il-pubblikazzjoni tqasmet waqt żjara li jagħmlu l-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima u Segretarju Parlamentari responsabbli mid-drittijiet tal-annimali Alicia Buġejja Sajd. Dan il-ktieb hu maħruġ mill-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Trattament Xieraq tal-Annimali mill-kitbiet ta' tfal infushom, imżewqa b'diversi poeżiji u siltiet bi stampi koloriti wieħed jista' jislet is-sensittività u l-innoċenza ta' tfal fejn jidħlu l-annimali bi spunti ta' tagħlim għal tfal oħrajn, kif ukoll għal ġenituri u adulti li jaqraw il-kitbiet. L-uffiċjal għal promozzjoni fih dan l-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Trattament Xieraq tal-Annimali George Farrugia qal li dan il-ktieb huwa parti mill-missjoni ta' din l-entità li tippromuovi aktar l-imħabba lejn l-annimali. Tajnihom opportunità biex anki jaqsmu l-istejjer tagħhom reali tal-annimali tagħhom u kif ħarsu wkoll lejn il-ħarsien u responsabilità bħala sidin tal-annimali. Min-naħa tagħhom il-Ministru Grima u s-Segretarju Parlamentari Buġejja Sajd sostnew dwar l-importanza tal-qari u trawwim tal-edukazzjoni fejn jidħlu drittijiet tal-annimali u l-ħarsien tal-annimali.